Bejn Lulju u Settembru ta' din is-sena kien hemm aktar minn 75,000 żjara fiċ-ċentri ta' servizz.gov li hawn madwar Malta u Għawdex. Madwar 27,000 żjara li jfissru aktar minn 35% ta' dawn iż-żjarat kienu dwar assistenza b'rabta ma' ċertifikat tal-vaċċin. Servizz.gov għandha 21 ċentru reġjonali u żewġ ċentri tekniċi ta' servizz.gov madwar pajjiżna. Fit-tielet kwart ta' din is-sena, l-iktar 3 ċentri reġjonali li laqgħu persuni kienu dawk tal-Ħamrun, tal-Qawra u taż-Żejtun. Bejn Lulju u Settembru li għadda, il-Freephone 153 wieġeb ftit inqas minn 185,000 telefonata, fejn l-aktar numru ta' mistoqsijiet kienu dwar it-taxxa u Jobs Plus. Fuq is-sit ta' servizz.gov f'dawn l-aħħar 3 xhur daħlu aktar minn 310,000 darba. Fuq l-email servizz@gov.mt intbatu iżjed minn 11,400 ittra elektronika.